Il-Kamra tal-Avukati reaġixxiet b'mod pożittiv għaċ-ċertifikat tal-Kummissjoni Venezia li laqet 85% tar-rakkomandazzjonijiet tal-Gvern Malti fir-riformi fil-ġudikatura, fit-tisħiħ tas-selti ta' dritt u l-governanza tajba. Il-President tal-Kamra tal-Avukati, Dr. Luisa Gabriele, qal li wara konsultazzjoni mal-Gvern, il-Kummissjoni Venezia magħrufa li ma tħares lejn wiċħadd tat sinjal b'saħħtu li pajjiżna se jwettaq riformi. Konna qegħdin naqblu mal-proposti li saru mill-Gvern u allura nilqgħu b'mod pożittiv ħafna il-fatt li l-Kummissjoni Venezia wkoll qiegħda taċċetta il-proposti li saru. Ġifieri minn 13 punt jidher li jiena li 11 minnhom diġà ġew approvati mill-Kummissjoni Venezia u fadal 2 punti forsi xiġu dibattuti, però il-pożizzjoni tagħna hija li huwa pass pożittiv ħafna. Fost ir-riformi l-ġodda, il-President tar-Repubblika ser ikollu l-poter li jażellu membri fil-ġudikatura biex bekk jitneħħa kull intervent politiku. Il-President ta' Malta ser ikun qed jażel minn 3 membri nominati mill-Kumitat tal-Ħatrit tal-Ġudikatura wara sejħa pubblika. Dan fil-waqt li l-President tar-Repubblika se jinħatar biż-2 terzi tal-Parlament. Dawn huma kollha passi fid-direzzjoni tajba fi kliem il-Kamra tal-Avukati. Aħna bħala Kamra tal-Avukati konna qegħdin niġu konsultati mill-Gvern fuq il-proposti u r-rakkomandazzjonijiet li qegħdin isiru. U allura dderilna li anke meta l-Gvern għamel ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu kienu propju rakkomandazzjonijiet li aħna konna qegħdin naqblu magħhom fil-maġġor parti. Ġifieri hemm waħda minnhom kif diġà qatt ta' Chief Justice li r-rakkomandazzjoni tagħna kienet pjuttost differenti. Però m'hemm l-ebda dubju meta inti tilħaq dal-konsensus fejn għandek ħafna mill-nies li huma involuti fil-kamp li qegħdin jaqblu fuq dawn huwa pass fid-direzzjoni tajba mhux dubju. Fl-isfond il-Prim Ministru qal li issa dawn ir-riformi mhux se jqfu fuq il-karta iżda se jiġu abbozzati f'liġijiet biex jgħaddu mill-Parlament. Dr. De Gabriele qal li hemm rieda biex l-istituzzjonijiet jibqgħu jaqdu l-funzjonijiet tagħhom. Ir-rakkomandazzjonijiet li saru juri li anke fid-dimensjoni internazzjonali hemm irrieda li naslu biex inwasslu lill-pajjiż u s-sistemi tiegħu u l-istituzzjonijiet tiegħu li nipproteġuhom ħalli jaqdu d-doveri u d-dmirijiet tagħhom skont ir-raġuni li għalihom qegħdin hemm. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.